Il-gvern għandu jarmi darba l dejjem l-skema tal-beħ tal-passaporti, marrufa bħala l-Golden Passport Scheme, minna l-majqot jistenna l-iskadenza n-posta fuqu t-let nin oħra, e kappella l-Journal Times of Malta fl-editorial tijaw li fisseru kol bħala imbarazzanti l-agġir tal-erba MPs laburisti li marru kontra l-pozizjoni ta' sħabu mis-soċjalisti stess, meta votaw kontra l rizoluzjoni tal-Parlament Ewropew biex il-beħ tal-passaporti ikun projbit l-aġir tal-erba reprezentanti tal-Lejber fil-Parlament Ewropew jgħajt l-editorial u ċaħda 10 somibsa ta' kem l-iskema għetta melħsana li reputazzjoni ta' pajizna. Bl-istess il-fat li għabela ma' jriċi rikonoxi l-juten li għamel, ifisselet jibqa jiddefendi l-iskema, Min flok il-ġurnal spiega li bħal-din, juturn tkun aktar mill ġustifikata. Barra minnek, aktar daw minn mill-gvern biex jihuazzjoni azzjoni tkompli biss tpinġin il-Malta bħala dak l-istat li l-est idur madwar id-drittijiet u l-valuri tal-Unjoni Ewropea. L-editorial kompla li l-argumenta fl fl ta' din il-kampanji elettorali li l-iskema tal-beħ tal-passaporti enet biex ndirizzati l isfidi li ġabet maħħal pandemija ma jgħamil sens Min flok u messu għammetta li kikum għantefqux fliejes fil-vojt, il-pajis kien kun aktar preparat biex jindirizza l-sfidi fiskali. Minna ħataxħal-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metzola, għalet li t-waqif tal-beħ tal-passaporti għandat kumparti mil-pjantazzjoni flambitu ta' dak li għet jġri fil-vanta l-Ewropa.